Kella konfużjoni sħiħa ġo moħħa u ma kienx taf ser taqbad tagħmel. Li tinqabad ila hekk malajr qatt ma kien fil-ħsieb tagħha meta kienet għadha qed tistudja. Bkiet fuq li bkiet u pruvat tagħmel minn kollox biex forsi teqret dak li kien qed jikber f'ġufa, lanqas għand tabib ma ridet tmur. Ippruvat anke tweġġa lilha nnifisha u bħali kieku dan ma kienx biżejjed bdiet tiżvoga fix-xorb u sigaretti imma kien kollu ta' xejn. L-unika triq li kien fadlilha li tagħmel abort hekk qalula sħaba imma hi kienet lesta li tagħmel dan. Ma kellix kuraġġ kienet tibża iżda din il-proposta baqgħet tidwi f'moħħha. Wara li għajjiet taħseb fuq li taħseb għajna marret biha u raqdet fit-tul. Għaliex trid teqridni mam? Għaliex ma tridx ittini ċans biex nurik kemm inħobbok? Taħseb li jekk teqret li wara ħadd ħossok aħjar? Kont int li ħloqtni, iżda issa tkunx int li teqridni għax tibqa' bir-rimors omrok kollu. Nixtieq li tħossok burija bija meta qatt ħares lura fi żmien iżda dan jiddependi biss minnek. Ħallini ngawdik jien għandi bżonn lilek biex tħobbni mam. Mal-kelma mam stempħet maħsuda. Ħarset lejn zaqqa u bla ma taf kif bdiet mellisa daqs li kieku kienet qed tmelles lit-tarbija tagħha. Dak il-ħin realizzat li ma setat qatt teħles mit-tarbija għax issa dik kienet parti minn ħajjita u bkiet fuq li bkiet bid-dispjaċir li kienet qed tħoss. Bid-dmuħ nieżel minn għajnejha żammet zaqqa u lit-tarbija qaltilha le, ma nasal qatt li neqirdek anzi rrid nagħmel minn kollox biex tara d-dawl tax-xemx u tkun f'saħħtek. Dak il-ħin stess ċemplet lit-tabiba u għamlet appuntament. Kella tifla u lum il-ġurnata binta għandha 3 snin. Minkejja li kienet jibsa biex trabbija meta ma kella xejn taħt rasa, binta saret kollox għalija. Ma setat qatt timmaġina ħajjita mingħajra u iva bit-tifla magħha kienet lesta teleb kull ostaklu li tiltaqa' miegħu fil-ħajja. ċans ieħor u stejjer oħra mill-awtriċi Mendi Cilja, ippubblikat mill-Wise Owl.